Jina Patri Vince Mikalnev, Dominikan, il-missjoni tiegħi bħalissa hija provinċjal ta' Dominikani Malta u anki fil-Albanija, għaliex għandna komunità żgħira hemmhekk. Jiena nista' ngħid illi nofs ħajti għaddejta fil-Brażil bħala missjonarju 32 sena fil-missjoni. Naturalment wara li li għamilt tajt is-sem tiegħi xtaqt li inkompli l-missjoni tiegħi bħala sacerdot għaw Malta, li nkun nista' ngħin ukoll il-Knisja għaw Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom bil-kol. U miegħek ukoll. Illum mhux se niċċelebraw il-quddiesa tal-Miliet għaliex aħna nittamaw illi l-lejla nkunu miġburin jew id-dar jew xi knisja jew xi parroċċa biex niċċelebraw is-solennità tal-Miliet. Ma llum qegħdin lejliet il-Miliet u għalhekk inħejju ruħna, inkomplu nħejju ruħna wara l-Avvent biex aħna nkunu nistgħu inweldu lil dan Ġesu, mhux aktar fil-maxtura f'Betlem imma fil-qalb tagħna. Ejjew b'dan il-ħsieb narfu l-ħtijiet tagħna u li tolbu maħfra lil Alla. Int li kollok tieba il-qajt il-foqra u l-mitinbin mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wet il-ħajja ta' dejjem li kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għalija mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħen Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Li tolbu. ħaffef nitolbuk mulej Ġesu la tiddawarx biex aħna li nittamaw fi tubitek ikonna l-għajnuna u l-faraġ tal-miġja tiegħek. Inti li jentalla u tajx u s-saltan ma' Alla l-Missier flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru, il-mulej serħu mill-dewwa kollha ta' madwaru u s-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa ara jiena qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda fin-nofs tat-tinda. U qal Natan lis-Sultan: Kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel, mur u għamlu, għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: Murejt lil qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-mulej: Se tibnili inti dar biex noqgħod fiha? Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imlieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih. U meta inti qrid l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek, jien hemm kont. Issa jien nibnilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għall poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaksuhx iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael u nserħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nisel warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jien inkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek
jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-sal minn wiġbu flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni f'kull żmien ixandar fomm il-fedeltà tiegħek. Għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħassmewiet int twettaq il-fedeltà tiegħek. Flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' l dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi jibqa' miegħu sħiħ. Flimkien it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. O xemx tiela, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-dell tal-mewt. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Zakkarija missier Ġwanni intela bl-Ispiritu Santu u beda jħabbar u jgħid imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għal jiġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma wiegħed fl-imoddi b'fom il-profeti qaddisin tiegħu biex jisalvana mill-edewa tagħna u minn idejn daw kollha li jobboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħalef lil Abraham missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla bisa tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija quddiem ħajjitna kollha. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktaroli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu u tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dunubithom mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tiela u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u d-dell tal-mewt u jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum ma jitkellimx fuq it-twelid ta' Ġesu għaliex il-lejla propju fis-solennità li niċċelebraw is-solennità tal-milied inħabbru dan it-twelid ta' Ġesu. Imma l-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq twelid ta' persuna oħra ta' Ġwanni il-Battista. Il-bieraħ fil-qudies il-Vanġelu ħabbar it-twelid ta' dana Ġwanni. Ġwanni dak li ġie qabel Ġesu biex iwitti jipprepara it-triq għal dana Ġesu il-Messija. Imma l-Vanġelu tal-lum huwa tifħir illi l-Alla li Zakkarija missier Ġwanni jagħmel lil-mulej. Nistgħu naqsmu dana l-kantiku li aħna bħala saċerdoti kuljum nitolbuh fil-talb tagħna
Nistgħu naqsmu dana il-kantiku fit-tnejn. L-ewwel parti Ġakarija qed ifaħħal lill-mulej. Qed ifaħħal lill-mulej illi hu bagħat is-salvazzjoni. Hu Alla nnifsu sar bniedem bħalna, liben ta' Alla, il-Messija, il-mibgħut biex isalva lill-umanità. Hekk jgħidilna f'dana il-kantiku. Biex isalva min nedewwa tagħna u min dawn kollha li joboduna. Imma bad it-tieni parti jitkellem fuq Ġwanni. Ġakkarija jgħid u inti tfajjel, jiġifieri Ġwanni, tissejja profeta tal-aktaroni għax tmur qabel il-mulej biex sejjilu traqatu. Mela Ġwanni illi nafu li kien hemm 6 xhur bejniethom fit-twelid tagħhom, imma Ġwanni l-missjoni tiegħu hija li jipprepara t-triq meta Ġesu joħroġ għall-missjoni pubblika tiegħu biex iħejji lill-poplu jgħix il-verità, iħejji l-poplu jagħti xhieda tal-fidi tiegħu. U Ġwanni, l-predikazzjoni tiegħu nafuha, kienet illi il-bniedem irid jindem minn rubietu, irid jikkonverti biex ikun jista' jiltaqa' mal-mulej. Għalhekk dawn huma żewġ personaġġi importanti, naturalment iċ-ċentru huwa Ġesu, imma Ġwanni wkoll kellu il-missjoni tiegħu biex huwa jkun jista' jipprepara it-triq għall-mulej. Kien ħaġa tajba li aħna bħala nsara inkunu Ġwanni il-Battista biex aħna bil-kuraġġ bħalma kien Ġwanni profeta mhux biss iħabbar il-futur, imma l-profeta l-missjoni tiegħu hija li jxandar il-verità u wkoll li jiġħad dak kollu li jmur kontra l-verità. Jiġħad dak kollu li jmur kontra il-pjan ta' Alla. Għalhekk aħna nitolbu li aħna wkoll ikollna din il-missjoni ta' Ġwanni l-Battista biex bil-kuraġġ kollu mingħajr mistħija, mingħajr biża' aħna nkunu nistgħu niġdu il-preżenza tal-mulej fostna. Namlu issa it-talbit tal-komunità. Ikun imbirek il-mulej Alla tagħna għaliex jiżur u jifdi lill-poplu tiegħu bil-miġja ta' Kristu Ibnu. Mimlin fiduċja li Alla jibqa' sħiħ mal-wedid tiegħu nerfa' leħ dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu flimkien. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-Knisja li tgħix fl-art imqazza biex din is-sena l-miliet ikun għaliha ċelebrazzjoni ta' paċi u ferħ. Nitolbu. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-poplu tiegħek tal-Patt il-qadim biex jasal għall-verità li min nisel ta' David inti tassew qajjimt Salvatur li hu Kristu il-mulej nitolbu. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-bnedmin li huma bilanċ għall-verità biex fi Kristu jsibu l-maħfra u s-salvazzjoni nitolbu. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għalina l-koll biex dan il-miliet iġibilna żjara ta' Kristu l-mulej, ix-xemx tiela li iddawwal il-passi tagħna u tmexxina fit-triq tas-siliem nitolbu. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Nitolbu għal daw kollha li jinsabu morda fl-isptarijiet jew f'xi home jew fid-djar biex huma wkoll jiltaqgħu mal-mulej f'dan il-miliet nitolbu. Ħajjaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Mument ta' skit biex aħna wkoll nofru it-talb personali tagħna.
Mulej Alla tagħna, aħna iċċelebrajna l-istennija ta' Ġesu Kristu ibnek matul dawn il-ġrani tal-Avvent. Ibgħat issa l-mistenni mill-ġnus biex ikun il-feddej tad-dinja u li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tagħna biex tarbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistgħu nistennew b'qalb safja il-miġja glorjuża ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġini stennietu bl-akbar rozza, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. Huwa qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin fis-sema' intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis assew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs, raddlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bħal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs għal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bitama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom nfaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missielna li jindi bismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħata lina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, tolbok li din tarbina bil-ġisem u dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tagħna. Iżda ħnina tiegħek tkun għalina l-ħarsin fejqana ta' ruħna u ġisimna. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsolix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna ir-ruħ bid-don tiegħek tal-għaġeb, għatina mulej li kif qegħdin nitħejjew għat-twelid imqaddes sa' ibnek, hekk ukoll b'ferħ kbir niksbu id-doni tiegħu ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' konnux il-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Illum se nimmeditaw il-misteri tal-ferħ minħabba li qegħdin niċċelebraw din il-festa tal-Milied. Alla tagħna sma' talb tagħna, ħelesejna uqaf magħna glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikuni ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erbu kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħinat tiegħek. L-ewwel misterju tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Mistiedna li inti bismawiet jitgħades ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti Malik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbu kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-rinatija. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missilna li inti bismawiet jitgħades ismek, tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, birik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti Malik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbu kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-rinatija. Fit-tielet misterju nimmeditaw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ar ta' Betlehem.
Missinna li inti bismawit jitaqdes ismek tiġi saltnatek ikun tritin kif is-sema jekk daflat. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamni għal-munejmija kimbirka inti fost nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li intihom, għalik sma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna drubietna ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-irwi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fir-raba' misterju meta sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti bismawit jitgħaddes ismek tiġi saltnatek ikun tritin kif is-sema hekk daflat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimanik Marija mill-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija bil-grazzja mamli għal-munejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjom, għalik sma tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijak bħanna. O Ġesu tijaj frinna drubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tar-ħina tiegħek. Fil-ħames misterju, meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missinna li inti fismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjom, għalik sma tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijek bħanna. O Ġesu tijaj frinna drubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna turufnati li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfu fejdana l-witta dmu. Hija mela avukata tagħna, daw għalejna, dawk l-għajnejn tiegħek taħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missinna li jindi bismawiet li tgħaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fossi nisa, imbirk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, jistriħu huma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' żbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġer, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull ima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' dem, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imnikti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għadeja tiegħek mulej Alla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fi taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Snim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija għadet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu twemmen bħala raġel adult.
Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li b'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalli tinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek et li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek nisem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb mqazza tiegħu, imbirek dem Aziz tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.